Qbil bejn ir-rappreżentanti tal-Gvern u l-Oppożizzjoni, il-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrijiet pubbliċi fi ħdan il-Parlament ta' Malta ta' parir favur il-ħatra tal-Professur John Mamo bħala Ċerpersin tal-MFSA. Wara n-nomina tiegħu il-Professur Mamo bin l-ex President John Mamo, fl-aħħar xhur segwa ħidmet l-MFSA u diversi laqat. Fil-laqat tal-Kumitat Parlamentari kien spjegat ukoll il-Professur Mamo se jkun qed ineħħi kull interess kummerċjali personali biex il-pożizzjoni tiegħu ma tkun impoġġija f'ebda dubju. Min-naħa tiegħu il-Professur Mamo spjega li pajjiżna jrid jikkompeti bil-kwalità, reputazzjoni u serjetà. Għaldaqstant fil-waqt li jkompli jibni fuq dak li sab, għandu f'moħħu li jsaħħaħ l-istrutturi u l-ħaddiema fih dan l-Awtorità fejn qal li hemm talent kbir. Dan anke flimkien ma' bidliet oħra fit-tmexxija tal-Awtorità bħal ħolqien ta' kariga ta' kap eżekuttiv biex l-istess awtorità titmexxa dejjem biżjed serjetà u professjonalità. Din kienet biss it-tieni laqgħa tal-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrijiet pubbliċi li twaqqaf aktar kmieni din is-sena bl-iskop li karigi sensittivi għal pajjiżna bħal Ċerpersins tal-awtoritajiet regolatorji ewlenin u ambaxxaturi li ġejjin minn barra s-servizz pubbliku jgħaddu minn skrutinju qabel dawn jingħataw il-ħatra. Pass ieħor fil-ħidma tal-Gvern biex tissaħħaħ is-saltna ta' dritt f'pajjiżna.